Waqt il-programm Extra, il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni qed ħejji ruħha biex tkun gvern alternattiv. Sostna li qabel l-aħħar elezzjonijiet tax-xahar li għadda l-Partit Nazzjonalista kellu mira li jtella t-tielet siġġu fil-Parlament Ewropew u li jnaqqas id-distak bin-nofs li qal naqas b'ħafna iktar. Qal li fil-kunsilli lokali żied il-voti prattikament kullimkien. Dr. Grech semma l-prijoritajiet ta' gvern alternattiv nazzjonalista fosthom pakkett ta' liġijiet kontra dawk li jridu jużaw il-pajjiż għasser u l-ħasil tal-flus. Ambjent tant nagħmluh priorità li nagħtuh dritt illi jiġi sanċit fil-Kostituzzjoni. Dik tkun waħda mill-affarijiet illi se nkunu qegħdin nagħmlu. It-tieni li ħatkun priorità kbira hija li niftaħ il-kawża bħala Prim Ministru, jekk kif qed inti bl-ipotetiku bl-eżempju ipotetiku nkun Prim Ministru, li niftaħ il-kawża biex inġibu l-400 miljun euro xi ħaġa li dal-Gvern ma rridx jagħmel, qed jagħmel minn kollox biex aħna il-proċeduri li qed nagħmlu fil-qorti ma nirbħuhomx. Mistoqsi dwar Roberta Mezzola, l-kap nazzjonalista qal li jara bħala sieħba strateġika tiegħu kemm bħala kap u wkoll tal-Partit Nazzjonalista. Qal li l-Partit Nazzjonalista u gburi biha u bit-tmien kandidati kollha li kellu fl-elezzjonijiet li għaddew. Dwar l-enerġija, l-kap nazzjonalista qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem enfasizza li l-Gvern kellu jippjana fit-tul u jinvesti fl-enerġija. Qal li dan hu gvern li nefaq 400 miljun euro minn flus il-poplu biex minnhom ma xejn u qal li issa li qiegħed f'sitwazzjoni dgħajfa qed idur fuq l-Ewropa u jipprova jgħid li se jsalva s-sitwazzjoni tal-enerġija. Mistoqsi jekk il-Prim Ministru għandux jipproteġi lil Joseph Muscat, Dr. Grech qal li bħala Prim Ministru Robert Abela għandu obbligi serji lejn il-poplu Malti u għandu jibqa' lejali lejh. Dwar il-popolazzjoni f'Malta, l-kap nazzjonalista qal li meta laħaq kap u kellu l-ewwel laqgħa ma' Robert Abela, issuġġerilu li jġibu flimkien l-aqwa mħuħ u ssir diskussjoni u analiżi serja ta' fejn irridu mmorru bħala pajjiż. Qal li dakinhar il-Prim Ministru prova jirridikolaħ u sostna li issa li l-problema kibret is-sejħa għadha tott. Dr. Grech kappella biex tiddaħħal il-liġi tal-finanzjament tal-partiti u meta mistoqsi dwar kuntratturi li jfinanzjaw il-partiti, Dr. Grech qal li l-importanza tibqa' li l-partit jibqa' moralment b'saħħtu u min jagħtih donazzjoni ma jikkompromettihx.